Lilek, Chris, u issa se nkomplu nitkellmu dwar il-flus, però mhux dwar l-aqal kif ġie diskuss waqt il-budget, iżda dwar sitwazzjoni li forsi hija kemm xejn inkwetanti marbuta mal-vizzju tal-logħob. U llum dolu domana għandna lil Kejn li miegħu se nkun nitkellmu dwar dan is-suġġett li xi ftit jowwes dal-aħħar sirna nisimgħu ftit aktar dwaru, partikolarment għaliex mod sfortunat ħafna aktar nies qegħdin jinħakmu mill-vizzju tal-logħob. U hekk qabel konna biss insemmu forsi l-vizzju marbut mal-logħob bbażi ta' xi logħob tal-karti, illum il-ġurnata t-teknoloġija komplet tiżdied, komplet tirkeb fuq dan l-istess vizzju, l-aċċessibilità żdiedet aktar u allura hemmhekk jidher li hemm aktar nies li sfortunatament qegħdin jinġarru mal-kurrent. L-għodwa tajba lilek Kejn. L-għodwa tajba Quentin, l-għodwa tajba Klara, nirringrazzjakom tal-li tilqawna hawnhekk fostkom. Sewwa tgħid Quentin, il-vizzju tal-logħob illum il-ġurnata sar aktar vast u aktar aċċessibbli. Huwa vizzju nista' ngħid relattivament ġdid għal pajjiżna. Bdejna nilqgħu għalih f'dawn l-aħħar 4 snin kemm ilna naħdmu fis-soċjetà. Il-fondazzjoni tnediet lura fl-2014. Prattikament aħna nimxu mal-prinċipju tal-logħob. Il-prinċipju tal-logħob xejn li l-logħob għandu jitwetta b'maniera ġusta u trasparenti, il-bogħod mill-kriminalità u l-korruzzjoni u kif ukoll irridu naħdmu biex dawk il-persuni żgħar fl-età u l-vulnerabbli jiġu protetti. Jiġifieri aħna bħala fondazzjoni nimxu f'dak il-kuntest. X'nagħmlu, x'inhu x-xogħol tagħna? Aħna bħala fondazzjoni nilqgħu fondi mis-setturi tal-logħob, mill-gvern, minn entitajiet varji, fejn permezz ta' dawn il-fondi noffru kampanji edukattivi fuq il-vizzju tal-logħob. Dan ix-xahar għadna kemm nedejna il-kampanja edukattiva 2018-2019 fejn qegħdin inżuru skejjel primarji madwar Malta u Għawdex, studenti ta' raba sena, nagħmlu qisu lezzjonijiet daqsxejn differenza permezz tal-maskott tagħna ċipi, fejn nippruvaw nedukaw lil dawn iż-żgħar tagħna x'inhu l-vizzju, x'inhu l-logħob patoloġiku, l-logħob kompulsiv, biex nibdew inrawmu daqsxejn sensittività għal dan il-vizzju mill-età tenera. Kejn, nifhmu ftit aktar x'inhi s-sitwazzjoni f'pajjiżna. Fil-waqt li nifhmu li l-fondazzjoni qed tagħmel xogħol u xogħol importanti ħafna, però r-realtà barra hi li n-numri qegħdin jiżdiedu għandek entitajiet bħal huma l-Caritas u s-Setqa li jagħtu għajnuna li ma bħala lil dawn il-persuni, però nibdew nifhmu il-kuntest tas-soċjetà tagħna. F'pajjiżna taħseb lil Malti u fil-kultura tiegħu il-logħob u fil-kultura tiegħu. Ara, il-logħob biex nieħdu pjaċir l-aktar, it-tombla hija waħda mill-aktar affarijiet li tagħti pjaċir lil fazzjoni partikolari tan-nies pereżempju. Fil-kultura tagħna li nieħdu pjaċir billi nilagħbu. Eżatt. Il-problema hija din. Aħna bħala fondazzjoni maħniex kontra il-logħob rikreattiv ta' divertiment lanqas xejn. Aħna nidħlu fejn il-persuna taqbes dik il-linja tal-kontroll fejn ma tibqax tilab b'mod responsabbli. Skont l-aħħar statistika maħruġa mill-Awtorità Maltija tal-Logħob, l-MGA, lura fl-2015, il-poplu nefa' 125 miljun euro il-poplu Malti. Il-Malti mhux qed nitkellmu somma saħra. Ekku, għandek 56% li labu bi flus. Issa. U l-oħrajn? U l-oħrajn jilagħbu mingħajr flus. Per eżempju, kif qed tgħid inti, tombla logħob li ma jirrekredux finanzi jien naf online mingħajr ma tonfoq lira biex niftehmu. Pat-tombla xorta tkun ħallas tal-ġok jew għal. Iva. Issa barra dawk is-56% għandek 1% sa 2% minn dawk li jirrapportaw
ċertu esperjenzi li jibdew waslu għal-vizzju, 1%, 2% qegħdin mal-medja Ewropea. Jiġifieri numri li jistgħu jiġu kontrollati. Ma nixtieqx nallarma nies hemm barra, imma xorta waħda il-pjaga qegħdem, il-vizzju qiegħed hemm u nixtieq minnaw nagħmel referenza s-servizzi tagħna. Aħna għandna il-call center li huwa Freephone 1777 1777 persuni hemm barra li qegħdin ibatu mill-vizzju, mhux biss imma anke raba ta' dawk il-persuni jistgħu iċemplu għandna staff imħarreġ sena sħiħa kemm pajjiżna u kemm barra minn pajjiżna, nilqgħu għal daw it-telefonati, nilqgħu għal daw il-problemi fejn inkunu nistgħu nirreferu għal aġenziji terzi u nippruvaw nagħmlu xogħolna mill-aħjar li nistgħu. Però Kejn, inti semmejt ukoll illi l-logħob illum sar iktar aċċessibbli online. Allura ma taħsibx illi b'din l-aċċessibilità qed inħajru iktar in-nies? Iva, ekku ara servizzi ieħor li aħna naħdmu fuq u li aħna nipproċessaw dawk li ngħidulhom bl-Ingliż self-bearing forms, formuli ta' esklużjoni. Issa, sa sena ilu dawn il-formuli kienu jiġu persuni bil-vizzju, jimlew applikazzjoni fl-uffiċini tagħna u dawn l-applikazzjonijiet persuna teskludi lilha nnifisha mill-land-based gaming parlors bħal casinos, kwinet tal-lob, fuq l-art biex niftehmu. Ma tittersa inti volontarjament, mhux hekk? Ekku, tista' teskludi lilek innifsek għal 6 xhur, tista' teskludi lilek għal sena, u wkoll għal perjodu indefinit, dejjem jekk tipprovdi ċertifikat mediku. Però dan qed nitkellmu f'każijiet fejn għandek individwu li qed jirsaqu. Però tikkonsidraw il-fatt li llum mobile app issa bħalissa kien niżel applikazzjoni nista' nilab fuq il-logħba tal-futbol li ser tintlab il-lejla, nista' nilab fuq it-tiġrija ta' żwiemel jew nkella fuq min ser jidħol fuq id-dajsa li jmiss li ser tidħol fil-Rolex Middle Series. Dan bafsa ta' buttuna u hawnhekk qed fuq il-flus. Dan qed jagħmel ċirkostanza fejn nies qed tonfoq mod regolari u forsi m'hemmx kejl għal dak kollu. Fejn jidħol dak l-aspett? Dan kollu huwa tort ta' l-aċċessibilità sa. Hemm dak li hu tajjeb, hemm dak li hu ħażin. Però f'dan l-aspett x'qiegħed isir biex tal-inqas nillimitaw. Jiena sfortunatament naf xi żewġ persuni li nġarrew minn dan il-vizzju sempliċement ikunu fuq is-sufan flaxija u jgħidu ħanilab 5 euro, ħanilab 3 euro, ħanilab 10 u tispiċċa f'xahar tonfoq 400 euro bla ma tkun taf. Qed issemmi realtà dawn il-formuli ta' self-bearings kellhom glitch biex niftehmu. Għaliex kif qed tgħid inti, jiena nista' neskludi lili nnifsi minn ħanut partikolari tal-logħob, immur id-dar u nilab online. Mis-sena li għaddiet bla ġdid dwar il-logħob, l-MGA ħasbet dwar dan u s-sena d-dieħla flimkien magħna ħanaħdmu fuq sistema ta' esklużjoni online ukoll. Jiġifieri inti barra li teskludi lilek innifsek minn daw il-land-based gaming parlors, inti tkun tista' teskludi lilek innifsek minn online websites, etc. Biex kemm jista' jkun inwessaw aktar is-sistema ta' esklużjoni. Kejn, taħseb li għaw awareness biżejjed, taħseb li l-poplu huwa edukattiv biżejjed dwar il-vizzju tal-logħob? Ara, kif qed fil-bidu dan il-vizzju huwa vizzju relattivament ġdid. Alla volja l-logħob huwa fil-kultura Maltija wkoll. Bħalma hu fil-kulturi Ewropej u barra minn Malta. Il-promozzjoni l-għarfien qatt mi biżżejjed. Mhux fil-vizzju tal-logħob biss imma f'kwalunkwe vizzju. Aħna kemm jista' jkun nibqgħu narfu lin-nies permezz tal-kampanji edukattivi, nippruvaw dejjem aktar noffru alternattiva għall-logħob permezz ta' attivitajiet, eċetera, u dejjem narfu lin-nies hemm barra li l-għajnuna teżisti il-support line 1777 nerġa' nirrepeti qiegħed hemm u barra mis-servizz tal-1777 għandna wkoll is-sistema tal-chat, anonymous chat,
li persuna tista' tidħol fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u bottom right corner hemm il-link għal chat fejn flok telefonata permezz tal-keyboard fil-kumdita tad-dar tal-persuna tkun tista' titkellem mal-istaff tagħna u minn hemmhekk jibda l-proċess. Jien dejjem nirrepeti ħaġa waħda li l-ewwel pass huwa dejjem nitqal pass. Nagħmel kuraġġ lin-nies hemm barra biex ma jiddejqu xejn l-għajnuna qiegħdem u aħna permezz tal-istaff tagħna lesti biex ngħinuhom. Taħseb li minn dan il-vizzju jista' joħroġ vizzju ieħor? Ekku, sawwa tgħid, il-vizzju tal-logħob jista' iwassal għal diversi problemi u diversi vizzi. Problemi soċjali, persuna jibda jkollha problemi kif tirrelata mal-maħbuba tagħha, mal-maħbub tagħha, kif tirrelata l-persuna fuq ix-xogħol, tibda ssib problemi wkoll. Mill-lob kompulsiv fejn persuna tista' tibda tagħti ħafna aktar importanza lill-lob, jaqa' l-lob patoloġiku fejn persuna torqod bil-lejl moħħha fil-lob u sfortunatament tqum filgħodu moħħha fil-lob ukoll. Il-problema qegħdem vizzju kif qed tgħid iwassal għal vizzju, tiddejqu xejn nilqgħuh fil-bidu il-vizzju għall-għajnuna u nilqgħuh sfortunatament jista' jwassal anke għal problemi finanzjarji wkoll. Tweġġa' lil qarib tiegħek, tweġġa' lil maħbuba tiegħek, tiddejqu xejn, ċemplu ir-realtà nafu x'inhi hija pjaga soċjali kif qal Quentin fil-bidu, l-għajnuna qegħdem u aħna qegħdin noffru. Sab ikun interessanti wkoll forsi nħeġġu aktar nies illi jafu familjari u ħbieb li għandhom il-problemi forsi jersqu jagħmlu l-kuraġġ illi jersqu u fl-aħħar mill-aħħar ukoll jippruvaw irresqu lil dawn il-persuni biex jingħataw il-kura meħtieġa u l-għajnuna meħtieġa. U naħseb li dan għandu jkun punt ta' fejn b'xi mod jew ieħor sfortunatament żgur li ntqajna ma' individwu jew ieħor jew ma' persuna jew oħra illi possibilment jista' jkun li nġarret minn dan il-kurrent. Allura l-appelli tagħna hu li anke tagħmlu kuntatt mal-fondazzjoni u li ma' kuntatt jista' jgħin sabiex ovvjament tgħinu lil dawk viċin tagħkom. Grazzi ħafna lilek Kejn, l-odwa tajba u nawgurawlek il-ġurnata tajba. Minn ġdid nħarsu lejn l-andament tat traffiku.